Mhux aċċettabbli li dawk li jafu bil-ksur lampanti tal-liġi bis-serq bil-ħasil tal-flus u bil-qtil li sar biex jatti dan kollu jibqgħu sikta jew jgħidu li m'għandhomx responsabilità. Minkejja dak kollu li rajna nibqgħu skandalizzati kif Roberta Bela u l-Ministri tiegħu jibqgħu jaħslu jdejhom mill-ħtijiet kollettivi tagħhom. Dan kien l-appell tal-Aqdiet Repubblika u Occupy Justice li flimkien ma' ManuelDelia.com organizzaw protesta paċifika quddiem Kastilja fl-okkażjoni tal-35 xahar mill-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Fuq it-taraġġ taħt il-bib prinċipali huma qiegħdu għadd ta' stampi li jirrappreżentaw li xadini li ma jisimgħux, ma jarawx u ma jitkellmux b'referenza għal mod kif il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Ministri tiegħu qed jibqgħu sikta quddiem dak li qed jiġi żvelat. Waqt diskors, Roberta Aquilina fakkar li l-membri tal-Kabinett Laburista huma l-aktar nies li daw appoġġ u sostnew lil Joseph Muscat, lil Keith Schembri, lil Konrad Mizzi u lil Chris Cardona. Issa Roberta Bela irid iwaqqaf l-inkjesta indipendenti li qed tikxef ftit mill-ħafna li l-Ministri tiegħu żammu mistur. Il-ġurnata l-istess maġġoranza parlamentari illi kienet issostni dak il-gvern qed issostni l-gvern ta' Roberta Bela u l-istess nies, inkluż Roberta Bela, huma l-istess nies illi mingħajrhom Joseph Muscat u sħabu ma kinux iwettqu il-ħniżrijiet illi wettqu. Aħna minant Roberta Bela mhux qed naraw diskontinwità, qed naraw tkomplija ta' dak li kienet jagħmel Joseph Muscat, tal-ħniżrijiet li wettaq Joseph Muscat, u addirittura issa qed naraw illi jrid jagħmel sarima maħal l-inkjesta pubblika. Aħna dan mhux se naċċettawh. Roberta Aquilina kompla li Bela jrid pajjiż ta' xadini li għalqu għajnejhom, widnejhom u ħalqhom. Irid isikket l-inkjesta pubblika biex ħadd ma jkun jaf il-verità. Għax Bela jaf li mingħajr verità ma jista' qatt ikollna ġustizzja u mingħajr ġustizzja ma jsir qatt ħaq miegħu u ma sħabu li meta kienu jafu x'kienu qed jagħmlu Muscat u l-klikka tiegħu dawru wiċċhom lemm. Fost appelli għal ġustizzja dawk preżenti fakru x-xogħol ta' Defni Caruana Galizja li kixfet il-korruzzjoni li qed tiġi konfermata fil-qrati llum. Fakru l-kuraġġ tagħha quddiem l-abbuż tal-poter mill-gvern li ma qata' xejn sakemm inqatlet. Fakru wkoll 35 xahar ta' kampanja biex il-Maltin jikkonfrontaw il-verità dwar il-ħerba li wettaq il-Gvern Laburista minn pajjiżna u 35 xahar ta' kampanja biex mill-verità toħroġ il-ġustizzja.